It-Times qalet li hija vittma ta' dak li ġara. Dan intqal f'editorjal tal-Gazzetta fl-isfond tal-iżviluppi li seħħu s-sib filgħaxija fejn 11 persuna tresqu l-qorti mixlija bi frodi u ħasil ta' flus fost oħrajn. Fost dawk mixlija hemm l-eks direttur maniġerjali ta' Allied Newspapers, Vincent Buhaġar. Fil-fatt hemm allegazzjonijiet dwar l-operat tal-kumpanija tat-Times u relazzjoni tul is-snin bejn it-tmexxija tal-kumpanija u negozji oħra, partikolarment bejn Adrian Hillman li wkoll kien direttur maniġerjali ta' Allied Newspapers u Keith Schembri. Dwar il-kumpanija tat-Times ġie rappurtat ukoll li din setet frodat ma' €350,000 lil Malt Enterprise, fondi ta' għajnuna li rċeviet fuq proġett. Fil-fatt ir-rapporti fil-medja qalu li tiġi investigat ukoll id-direttur maniġerjali preżenti ta' Allied Newspapers, Michelle Rizzo. Fl-editorjal ta' tlieta fuq it-Times intqal huwa naturali li l-qarrejja tal-Gazzetta jsaqsu mistoqsijiet fuq il-kumpanija Allied Newspapers u naturalment fuq it-Times of Malta. Fl-editorjal it-Times qalet li l-mistoqsijiet li qed iqumu leha jiġu aktar relevanti għaliex Allied Newspapers baqgħet siekta mindu l-allegazzjonijiet dwar Hillman ħarġu. L-editur tat-Times ċaħant li Allied Newspapers tindaħal fil-linja editorjali tal-Gazzetta. L-editorjal imbattenna l-istqarrija li ħarġet minn Allied Newspapers 2 fejn intqal li Keith Schembri qatt m'adda flus lill-kumpanija. Allied Newspapers tat-Times qalet li jekk Schembri għadda xi flus lil Vince Buhaġar u Adrian Hillman dan sar minn wara dar id-diretturi l-oħra fil-bord tal-kumpanija. Allied Newspapers anke referiet għar-rapport tal-Gazzetta llum tal-Ħadd fejn ġie allegat li l-kumpanija tat-Times setet frodat lil Malt Enterprise ma' €750,000. Il-kumpanija tat-Times qalet li m'għandha l-ebda għarfien dwar ir-regolatajiet tal-finanzjament ta' fondi li kienet talbet mill-entità tal-Istat li ġġib l-investiment lejn pajjiżna u li tajn lin-negozji. Fl-editorjal ta' tlieta mbagħad il-Gazzetta kritikat lil min qed jikkritika fuq l-aħħar żviluppi u badet messaġġ li hi media indipendenti.